Illum Malta naqdet mal-kumplament tal-pajjiżi tal-Commonwealth u fakret il-vittmi taż-żewġ gwerer dinjin fl-iqreb ħadd tal-11 ta' Novembru. Bħal kull sena dalgħodu tħejjid ċerimonja ta' jum it-tifkira għal din l-okkażjoni fejn fil-bidu ġiet iċċelebrata qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Qabel il-qudiesa l-President ta' Malta spezzjonat il-Gwardja tal-Unur mill-Forzi Armati ta' Malta bis-sem ukoll tal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Wara l-qudiesa segwit ċerimonja ta' tifkira bis-swit il-Monument tal-Gwerra fil-Furjana. Matul din iċ-ċerimonja tqedu kuruni tal-fjuri f'riġlejn il-Monument tal-Gwerra mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ispeaker tal-Parlament Angelo Farrugia.